Li sempliċement twessa t-toroq u tuħu azzjonijiet oħrajn msejħa aggressivi mhux biżżejjed biex issolvi l-problema ta' traffiku. Hemm bżonn soluzzjonijiet aktar fit-tul. Hekk qal il-Kummissarju għall-Ambjent Allen Saliba f'kumment lil Journal The Times of Malta b'reazzjoni għal rapport imħejji mill-Awtorità tal-Ambjent u r-Riżorsi ippreżentat din il-ġimgħa fil-Parlament u qabbel is-soluzzjonijiet li qed jażel il-Gvern ma' persuna li għandu problemi fl-arterji ta' ġismu u jitwessawlu l-vini jew issirlu bypass iżda jibqa' jiekol mhux tajjeb għal saħħtu. Bl-istess mod tkun qed tikkontrolla l-problema fil-preżent biss mingħajr soluzzjoni għal futur. Lura traffiku, il-Kummissarju għall-Ambjent qal li twessih tat-toroq jista' jkun li jnaqqas ċertu dewmien f'ċerti arterji ewlenin u allura jonqos it-tniġġis fl-arja. Iżda fil-gżira żgħira bħal Malta, l-esperjenzi tal-passat urewna li żieda kontinwa fil-karozzi ma tkunx biżżejjed li jitwessaw it-toroq. Allen Saliba kompla li l-pjan strateġiku dwar l-ambjent u l-iżvilupp, l-ISPED, għandu jkun wieħed li jorbot lill-entitajiet kollha tal-Gvern fil-waqt li jservi ta' gwida fl-ippjanar ta' proġetti infrastrutturali kbar. U referaw wkoll għaż-żieda sostanzjali fl-iskart u tniġġis ikkawżat mill-kostruzzjoni, partikolarment wara t-tibdil fil-politika u deċiżjonijiet oħra meħuda. Minnaħa l-oħra jemmel li l-kwistjoni ta' housing li jiflaħ għalih kulħadd tista' tkun indirizzata biss b'inċentivi fiskali u ekonomiċi. Barra minn hekk, żviluppi f'żoni barra mill-iżvilupp lanqas biss għandu jiġi konsidrat, tenna l-Kummissarju għall-Ambjent li kompla li wieħed lanqas m'għandu jibbaża soluzzjonijiet għall-maniġjar tal-iskart fuq ix-xewqa li n-nies inaqsu mill-konsum. Allen Saliba temm il-kumment tiegħu billi rikonoxxa li wieħed għandu jaċċetta r-realtajiet li għandna qudiemna fil-waqt li jibdew jiġu konsidrati miżuri estremi bħal aktar inċenerazzjoni.